Malti qabelkom ħalli nilkom. Nilqawkom, sinjuri, għal-programm ieħor ta' Shooter il-ħadd it-tajjeb u llum ħantu wiela fuq il-bini. Da diġa kien diħel il-kontroversja kollha le ta' ma jflax iktar. M'intix tinduna bħalissa batti bekk li nkollu fuq din-liġi qed jipprova jagħmel il-gvern dwar l-appell fuq insomma jien kieku ma nidħolx fiha. Ara, ejja l-darba nippruvaw naħsbu fuq il-bini b'mod differenti. Sew. Inti pajjiż ikollu dawk illi jisejħu landmarks li huma binjiet illi jiġu qishom status għal pajjiż ukoll. Di mhux minn issa tabdi, di minn dejjem kienet, ġifieri inti qabel meta kont kien ikollok ir-re kien ikollu l-isbaħ binja l-palazz biex inti tgħid il-palazz tar-re. U anke aħna eżempju peress li aħna reliġjużi Malta, Roman Catholics biex nkunu bleżat tajjeb toqgħod qis il-Knisja tar-Raħal intuha importanza iktar għall-bini Żmien kienet tkun l-ogħla bini fir-Raħal. Eżatt. Vera, toqgħod tajtu anke jien naf, eżempju, La Vallett. Bena il-Belt Valletta. Mela, kottoner, ara x'għamel kottoner għamlilna bib ħażabbar. Umbagħad bena is-swar kollha, għalhekk ngħidulhom il-kottoner, għax huma kollha swar ta' kottoner. Sabiħ. U toqgħod tajtu bħal daw il-landmarks għaw ħafna mad-dinja kollha eżempju naf it-Taj Mahal. Kemmu sabiħ. Dak bnieh għal mara tiegħu, tajjeb biex jibqa' jfakkara. Penthouse. Ma hemm l-Eiffel, Torri Eiffel, dak bnieh ċertu wieħed Eiffel u Eiffel għadu jissemma sal-lum. Imma toqgħod tajt, għal Maltin li dik il-binja li meta tajt lila hekk tajt Malta. Tajt li dik il-binja. Taf li ma fx nirrispondik, ma kapaċi n-nies ikunu jafu jena. Ġejt ħassebux bisfond għandi l-poeta nazzjonali tajjeb illi tista' tgħid li kien patriot kbir ta' Malta. Imma aħna għandna dik il-binja li x'in tara tqanqlek tgħid din Malta nistaqsu. Taf illi l-Franċiżi għandhom it-Torri Eiffel, l-Amerika għandhom l-Istatwa tal-Libertà. Malta, aħna bħala binja hekk li timmarkana li taħseb l-għandha tkun. Il-Knisja ta' Ħażebbuġ ma fx isbaħ. Imma dana minn barra jgħidha. Minn barra. Fli inti jielek. Ma dak għażel il-Knisja ta' Ħażebbuġ, inti x'tażel kieku? L-isbaħ waħda mill-isbaħ partijiet li hawn hija idħul fil-belt fejn il-Parlament u faċċata hemm u dik l-erja. Knisja tal-Karm tal-Porraċċatex minn ta' Slima. Ġifieri għalik kieku knisja titfa'. Blokka sabiħa, Naħseb għandna knejjeż bi ħafna wkoll veru ġifieri. Aħna li ma binja għandna li x'intara tajdi Malta. Taħalluha? Le, żomm, il-daqa u l-monument. Ejja, li x'intara tajt di Malta biha rrid nirriklama ara bdil-binja. Il-Belt Valletta kollha hu. Minn hawn ma ħażebbuġ. Għażma ma semmejtlix il-Knisja. Le, sabiħa wkoll imma. X'kien għall-Knisja tagħna. Insomma, jien parti mill-belt, ġifieri għalhekk semmejtiha. Għalhekk, thank you. Thank you. Li ma binja tażel kieku int? Ma nifhimx dan l-affarijiet. Minn semmej il-Knisja ta' Ħażebbuġ. Eh? Semmew l-Knisja ta' Ħażebbuġ. L-ewwel u qabel kollox. Imma apparti hemm xi binja li tajt isma' di sabiħa biex malli jaraw jgħidu di Malta. Ma nifhimx. Ma tifhimx. Jum il-ħelsin. Jum il-ħelsin, il-monument tal-ħelsin. Ġifieri inti taħseb li ħamor nirriklamaw Malta bil-monument tal-ħelsin? Jo x'bok daqshekk? Naħseb jew ġobni. Intu wkoll. Jew Kastilja. Kastilja sabiħa. Sabiħa. Thank you, grazzi. Busket. Nej? Maldu nażlu waħda. Lim tippreferi? Żomm waħda. Kastilja Żomm Kastilja. Daqshekk. Għanna dik il-binja li x'intara tgħid Malta. Is-swar. Is-swar li ħallewna. U San Ġwan il-Knisja. Preverġi sabiħa wkoll. Ma inti Il-Fontana. Il-Fontana. Tritoni. Daqshekk. Qed tara. Tliet nisa tkun trid biex tara. Għandna żejjed, ġifieri Amerikani, intom ftaħru btagħkom, Franċiżi ftaħru btagħkom, imma aħna għandna xemx għandna kollox. U l-port il-kbir. Jgħidu li jgħidu, vera. Sabiħ. Wissa kif it-titranġa u hekk, iktar jidher. Proset. Sabiħ. Thank you, kelli bżonn dik id-daqqa ta' Malti.
Oh, another one in the bucket. Lest il-program tal-lum ukoll, signori, grazzi tal-li kontu maħna. Għaf nistaw namlu landmark aħna sakemm niddeċiedu xi krejn għax qed ngħidlek kull imkien tarom dal-krejn.